Il-Pulizija temmet l-investigazzjonijiet tagħha u mhux se tiftaħ proċeduri dwar l-allegazzjonijiet ta' tbagħbis fit-tiġrija ta' żwiemel magħrufa bħala l-Gran final. Dan kien konfermat fit-tweġiba mill-Pulizija stess għal mistoqsijiet li kien bad dan l-istazzjon il-ħamis li għadda meta sita wieħed miż-żwiemel allega li kien hemm tbagħbis fil-polz għal din it-tiġrija. It-tiġrija kellha ssir il-ħadd li għaddi ġiet posposta fuq deċiżjoni tal-Kumitat tal-Malta Racing Club. Il-Pulizija qalet li wara li tkellmet mal-partijiet, it-tnejn qablu li ma rridux imorru l-qorti. Net News kien irrapporta li wieħed mis-sidien ta' żwiemel ma qabilx mal-polza u kien hawn l-inqal argument li matulu kien hemm ġlied fost akkużi li l-Kumitat bi frodi u korruzzjoni. Kien hawn li sejħet l-assistenza tal-Pulizija bil-Kumitat li offra ruħu għad-dispożizzjoni tal-uffiċjali biex isiru l-investigazzjonijiet meħtieġa fil-waqt li nfetħet anke inkjesta maġisterjali. Net News infurmat li minn dakinhar ġew issiġillati wkoll l-uffiċċji fil-Korsa tal-Marsa biex l-investigaturi jkunu jistgħu janalizzaw is-sistema li biha jittellaw il-polozz. Fir-risposta lil dan l-istazzjon il-Malta Racing Club iddikjara li sabiex tiġi salvagwardjata l-integrità ta' dan l-isport, il-Kunsill se jqabbad awditur indipendenti sabiex jinvestiga s-sistema serħan tal-moħħ ta' kulħadd. L-istqarrija tajt li t-tellieqa se tibqa' posposta sakemm titlesta l-investigazzjoni u joħroġ ir-riżultat tagħha. Sa issa mhux magħruf jekk l-investigazzjoni interna ordnata mill-Kunsill għadix għaddejja. Lanqas ma hu magħruf meta din it-tiġrija se terġa' ssir peress li l-istaġun tat-tiġrijiet ta' żwiemel issa uffiċjalment magħluq.